L-Aġenzija Identity Malta seġġeddet il-karti tal-identità li huma skaduti b'mod awtomatiku fid-dawl l-operat tagħha qaleb online minħabba l-pandemija COVID-19. Ikkonferma dan ma' One News is-Segretarju Parlamentari responsabbli minn din l-Aġenzija Alex Muscat. Ħadna deċiżjoni biex nagħmlu estensjoni awtomatika ta' 3 xhur, jiġifieri kull min f'dan iż-żminijiet qed tiskadilu l-ID card jew badna u għamilna extension awtomatika sal-aħħar ta' Ġunju. Din il-miżura se tolqot fost l-oħrajn dawk li għalqu 16 jew 18-il sena fl-aħħar żmien, kif spjega il-Kap Eżekuttiv ta' Identity Malta Anton Sevasta. L-ID cards tal-Maltin ġew imġedda fl-2015, meta konna għamilna l-mass rollout u għalhekk għaldaqstant ħafna mill-Maltin għandhom il-kart tagħhom tiskadi mill-inqas 5 snin oħra. Però mbagħad għandek tal-dawk li għalqu 16-il sena u 18-il sena fejn hemm numru ta' każijiet fejn dawn huma skaduti. It-tiġdid awtomatiku tal-karti tal-identità hija biss inizjattiva waħda tal-Aġenzija f'dan iż-żmien. Barranin li jaħdmu fid-djar privati ta' anzjani jew persuni b'diżabilità bħala care workers se jkollhom il-permess imġeddet mingħajr il-bżonn li jmorru huma fiżikament fl-uffiċċji. Bħala miżura sabiex inkun nistgħu niffaċilitaw lil dawn il-ħaddiema li jkunu qegħdin jaħdmu f'mument kruċjali bħal dan fil-qasam tas-saħħa, qegħdin nestendulhom awtomatikament b'email, ġifieri jibgħatu email u nestendulhom il-permess ta' xogħol u residenza għal 3 xhur. Din il-miżura se tolqot iktar minn 300 familja. Persuni li mhux Maltin li jaħdmu f'da settur, sija Ewropej, sija Ingliżi u sija anke minn pajjiżi oħrajn għandna iktar minn 1100 illi jaħdmu f'dan is-settur. Living carers weħedhom għandna iktar minn 320. Ġuri hemm iktar minn 320 familja li għandha carer li tgħix magħha full time ikunu qed jgħinuhom sabiex dawn jibqgħu id-dar minflok ħafna drabi jitlu fid-djar tal-anzjani.